ta' din il-leġislatura tal-Kumitat Permanenti dwar il-kontijiet pubbliċi. Il-ħin issa sar is u kwart, hawn kworum għal daqstant nistgħu nibdew bil-laqa. Mela l-ewwel item fuq l-aġenda hija il konferma tal-minuti, pas soltu l-minuti ġew intbatu mill-iskrivana lil membri kollha ma nafx hekk hemmx xi korrezzjonijiet le tajjeb jistgħu jittieħdu bħala moqrija. U firmati, Mela, il tenia item, fu il agenda, col, eh, nistaw naddu sabiex jitħol u għat informawni l għaw il-medja. jistgħu u bil jistaw jitlu l-medja l-għaw il -media, minuti. Medja, ok. Media, ok, mela. Ma nafx mela. Mela, jitlu l-medja u jistaw jitħol il-xut li naf li għu assistitu kol. Nara Mela, ta' traskrizzjoni, xut u assistit mill-avokati Dr. Edward Gatt u Dr. Mark Vassallo. Mela, suri xkembri, il-ġurament it lek fl-axħar seduta u dak il ġuramenti jibqa validu għas-seduta tal-lum. ملا في الكاس ملا متى تايدلنا بال بالهين كلتي نبدأ mela sur Kembri, Ħan ibda, ovvjament għaw il-permessu daħlu l-medja fil-kamra u koll. Mela, sur Kembri, ħan jħidok l-ura għal-dak l-intqal fi xidati għak fl-axħar, fl-axħar seduta ta' dan il-komitat. ħan jħidok għal-ewel setta domandi li għamilna li kienet dwar it-fassil tal-weda fi dan il-partit laburista xandix domandi addizjonali x-namel dwar da. Li xtaqt nistaqsi għanke biex forsi t illi nitkellem ovvjament eh, b'esperjenza tal-partit tan ovvjament ta' kif isiru, però meta tiġi mejda tiġi weda, diskussjoni dwar weda. Fuq il-mejda ikun hemm numru ta' focus groups li jitkellmu dwar dik il-weda. Dawk il-focus groups jitkellmu ma' numru ta' professjonisti li jkunu esperti fis-setturi. Imbagħad ovvjament isiru costings dwar dik u meta jistgħu isiru. Issa meta jinstaqsejtek dwar dan u tlabtek sabiex t d’ informazzjoni ta' kif ġrat. ovvjament kellek informazzjoni jittin nasma ma' niftakarx l-ismijiet kolla, pero ftakar tuħut minn l-ismijiet. U jina li nishtiq forsi nerġa nitolbok sabiex t-spiega ħjar il-proċess kif ġara. Ġivri, minn emmek. Ġivri, jina li nishtiq nifem kif din il-weda, misċej, spiċat fuq il-manifest elettorali tal-Partit Laburista.

Per jinti tista sik dwar dil-weda partikolari, ġrin tettaj dil-li emfu ma kienu kif kifet tinħadem din il-weda l-għura f'dal-kas? Mela, spiega, għalek etnaj, għalek spiega. Il-Prem-ministru għabbat ma minirit the various proposals coming in. Ok, ġifiri, fl-axar mill-axar mela il-kontra tal jet li kiena, minna tal prem ministru kiena ġeja din il-weda un ma minu jirit din il-weda. ċiri, l-ewel darba li t fuq il-mejda din, ġi il-Prim-Ministru Joseph Muscat u mela għawn din l-idea tal-Power Station tal-Gas u jinn nishtiq li din tkun fil-manifest. Ek ġara dan il-dan dan dak il-mod. Ġifiri nistaw najdu li din il-weda l-ewel li ħolom ma kien il-Prim-Ministru Joseph Muscat? Le, mela spiega, spiega. Ma għalfejn fejn nispiega, għan nispiega, l-axħar daħar bajt lek, il-Gas, was the obvious choice. Nistaw nġu għaw nerġan gass. Gas. Right? Ġifiri,

kif għettilna kont ukoll il-campaign manager ta' dik l-elezzjoni tal-2013. Etna' nassumi għal ovvijament kif għett t-tkellem taf kif l proċess ta' kif jnħmew il-wedi elettorali. F'dan il-kas, taħseb illi il-weda tal-power station tal-gas ġit infassla bl-istess mod pal-wedi uħrajn? Tipo? Wedi uħrajn li kelkom fil manifesta ma kienxem dil-weda bis, okay. sawa kid ġit l-istess mod pal wedi oħrajn, jowin kalla din il-weda tal-Power Station inħadmet mod iħor. Mela, ħanam l-waċara. Meta ħat ir-respondi, jek permetti l-dottore. Fil-manifest elettorali. Pħal Pal, kena manifest elettorali siħ tal-Partit Laburista. Ninet nistaqsi. Mela, u permetti li ħanam l-din ir-rimarka. Meta namlu domanda, il-risposta minn għandek t Mandurux. L-avokati jafu fejn għandhom intervjenu, għem il-regoli ċari ta' għoddim dan il-komitat. Anzi, ma tanċi intervjenu. Anzi, lele, ma jessa dar. l Lele, dottore. Dottore, però, Dottore, pero. Għal-xissa, eżat kif għamilt il-domanda dar. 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 Għal-xissa, eżat kif għamilt domanda da għal xissa eżat kif għamilt il domanda dar għal xissa eżat Din il-weda partikolari tal-Power Station tal-Gas. Viża imqabla ma mal wedi l-oħrajn li kienem fl-2013. xrif 2013 ma kienx din il-weda biss. Kienem wedi oħrajn. Din il-weda partikolari tal-Power Station taħseb l-inħadmet ġifiri inti sammejt il-Pyramid Scheme. Inħadmet bl-istess mod il-inħadmu wedi oħrajn, jow inkella di minn mod differenti kif inħadmet. L-istess pal-oħrajn. L-istess. għandek Xaġa ta' 300 miljon, għandek xaġa ta' 20.000. Għajmin, here ħjer Anka bħala propaganda, kienet aktar fil daw li ġifiri kienem L-le, mux għetni dwar weight ta' exposure, għetni nitkellem dwar il-mod kif inħadmet. L-istess bħal wedi juħraj. Issa, il-inti kont informat ta' min kienet jgħamil il-project details dwar din il-bicċa xol, jow in kella sarux kostings, tkun taf bjom daw, inti kont taf

l-wis wa tip ta' persona, he, he sees the numbers, he sees if it's feasible or not, immexu fuq għadija, ti fanxet nejle. David Gallia kon red mitzi u Lewis grek li kien jgħat jara n-numri taħħa. Personi uħrajn involuti? Le. Mela. Ovvjament, l-axar darba t-tilna koll li għankissa, għattilna li dejjem komunikazzjoni mal kapta l oppozizjoni da' minn Joseph Muscat. ċurri da' kollu għet nifem li ġi, għaw u koll kienem dal Mela, għan ikduk fuq suġġet ftit differenti u kol, pero fl-istess seduta tal-. U għan għamil referenza, għal-metan tijettilna il-kwotazzjoni għan sejhila li illi l-eks-ministru tal-enerġija u s-saxħa kon kien kienġi fuq eku għallek, isma għallek, inti kif kull mat s-sirdeb, kxirrit għamel. So u nishtiq nistaqsik dan il-diskurs fl-imperiodu ta' ġara, taf? flim periodu ta' zmin ġara dan id-diskors, meta sar dan id-diskors. Ma tiftakarx hekk fil-bidu tal-gvern fl-2013? Qed minn qabel infettu l-kumpaniji. Dik Però ma Tiftakar hekk kontux diġà fil-gvern jew inkella fl-oppożizzjoni? Fil-gvern. Alright. Issa tista' forsi terġa' tispjega naqra aktar fid-detta l-eżempju. Meta ġi kon Mizzu għallek dad-diskors tiftakar fejn kontu? ma tiftakarx jek kontu xwaċi laqa uffiċjali, jow inkella ġo Kastilja. Fej l-aktar konti l-taqa ma l-ministru biex t-tkellem dwar dal-affarijiet? Kurturi, ma n-nistax n-iri, zaħti ġifiri, ma n-diġi diħa, ma n-niftakarx. Ma tiftakarx? Kurturi ta' Kastilja, wek il-viri t-il-taqa mija? Il-viri t-il-taqa jubampin t-ħemma u bifej. Mux ekku, ta' fu konra su postin, Imma meta fuq ekx ministru u jistaqsijk dakkul matmissin missinti s-sirdeb, ma t-iftakarix partikolarment feħġraddi laffari? l affari darbit, Terġa? darbit, it-t-ktortin ti Terġa? U inti xkut xitkun tkun reazzjoni tiħak? l darbit, laxar darbit La xar darbi tetlu neksja biti? Inti? La xar darbi tetlu murant neksja Mela xkienu r tijak, risposti Ma li jiġi ministru fuq ek, inti ċif of Ma ma ċerta dubi tal-inqas. Dubi għalli. Dubi li ministru min fej suppost jgħal l-pagamenti tijaw, jgħal tijaw. Ux mill onorarja Li ministru jgħi fuq ek u jgħajd lek kif jien nistan sir senjuri. Ma xekt fisser,

tamel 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 dil bicċa kolla u inti meta jkollok ministru illi ovvjament in lura f'perspettiva, perspettiva dana kellek partit laburista illi wara 25 sena fl oppozizjoni reba il gvern li kollok ministru li jiġi fuq ekwi jistaqsik dad domandi inti xkienet reazzjoni tiegħek kont mura il-Prim Ministru biex tajdlu? Jew le. Li għandek ministru qed jiġi jistaqsik jien kif nista' nagħmel il-flus. Min jaf kem ġew nies oħra jgħidu l-istess ħaġa, so what? Inti ma jġux nies fuq hekk u jistaqsuk flus, qatt ma ġew fuq żgur Fuqi? Le, però mhux jien taħt eżami, inti qed taħt eżami, U jien qed nistaqsik lilek. Is-sur Konrad Mizzi. Lilek. Meta qalek jiena nixtieq nagħmel bħalek li kull mammis inti ma tiftakarx fej kont għet li, li. Ma le. Għet lek għat kellimt il-Prim Ministru fuq għal-rapportajt għal-Prim Ministru ma rajċa ħaġa ħazina ha fija di. Le. Le. il Ministru għara 25 sena kif għet lek. Em suppost din laċa l-bidla fil-pajis, sewa? So, Mux suppost e kienet. Tajjeb, -yep, mela kienem il-rida, pero l-wahda mill-inkwittija u l-ewel inkwittija u kien. Ma kienx l-ewel inkwittija. Mela jgħidli, di, di yeah, li għet nistaxi kiena. Għalix ma ninsewx, meta kien il-periodu ta' zmin li jintom ftaħtu l-kumpanij, tiftu l-kumpanij fl il ġima ta' gvern laburista. Di li niprofa nispiega perspettiva, mela. Sekonda: l-għunet għandek zbal. Tajjeb, ikkoreġini fej għandek zbal, ikkoreġini. Il-bicċa jadi, U għetta, u For me it was run of the mill. Għetti femx jgħetni għalija għatmarit li naqla l-flus minn fuq il-gvern daw l-affarijiet. Għatmarit taqla l-flus? Imma, ġuri l-inti kollok ministru u jġi fuq għamel bħalek, d dwar affarijiet finanzjarji. Inti ma rajċej fi fjadi. Le. Issa, li ħan għamel referenza għaxi dati li kont tamil fl-inkjesta publika. Mela leħ, mela le dan il-periodu u l-istess ta' metan fetħu l-kumpaniji ma' neksja biti kem ti ta' Konrad? Jien, ftaħċi s-sitt kumpaniji. Lele, daw li u relatati ta' ti til-Gate u Hernifil, etni refer biex jinkun mitfak fil-perspettiva. Dakof l-istess periodu ma' kienu? Ma' ma' kienu xin fetħu fl-imkien. Ma' kienu xin fetħu fl-imkien? Ma' kienu għal-istess kop? Ma' kienu l istess kop? Dik sanaslu għaktar għoddim għalja xandeġi domandi su segwenti fuqa. Għalja għandi su domandi su segwenti Mela, meta ħana mel referenza kifet għal-dak inti fl-inkjesta publika. Saru domandi fejn għalu għana il saret referenza li inti għatma milċej minn wara dar il-Prim-ministru. Tikkonferma konferma u dibdan il-komitat li inti għatma milċej minn wara dar il-Prim-ministru Joseph Muscat. milċej wara dar Joseph Muscat. Iġi meta t-nitkelmu dwar li jieġi il-bicċa xol ta' l-ministru t u għant neqsija biti u jekk il-prim-ministru kontin fulmajtu biħom daw. Ma kelli xalfijin? Le, ma kelli xalfijin. Ma kelli xalfijin. Pero l-axħar darbu meta konna staqsejnik dwar din il-bicċa xol u għahna jinstaqsejtek, niftakar, għada f transcripts ovjament, et lek meta inti v avviċat minn Konrad Mizzi sabiex jajlek del bieċa xoll jatnit kelmu dwar li kull ma t s sir deb. Inti kontet semmejt li kienet ovja li ħajmur neksjabiti, neksja biti, il-għalix biti mu mux bis l-audituri ti għaj, mu ma l-audituri tal-ex prim ministru Muskat. Muscat. Tikkonferma li jattek, ovvjament, ftakara. Allura, il-fat li inti għandek. Il-li daħħalt fin-nofs, għax ma staqsejtekx

Għalfejle. Għax neħsja, PWC jużaw Malfej, jina li għet nistaqsi, li għet nistaqsi illi minn dawk, għax ovvijament, tuħodix minn perspektiva bis fuq neħsjabiti, neħsjabiti, jem numru ta' ferjet uħrajn, neħsjabiti kienu involuti f'dan il-proġett ukoll koll, fl-evaluation committees, neħsjabiti kienu involuti f'diversi proġetti uħrajn, pero jina t-noħodha fl perspettiva li inti automatikament reagġi xejt biex jettilna Kienet ovvijament neħsjabiti għax anka

mela Sir Keith Cambrin ex kienu l-auditori tiegħi u kienu l audituri tal-Prim Ministru wkoll ta' jepek. So it was obvious li se jmur għand biti. jabiti. Jien issuġġerejt li jmur għand nex Biti, però mhux jinetlu iftaħ ek, iftaħ ek u iftaħ ek. It was obvious li ħajmur għandu. Ma tik jaqra. Ma ti jistaqsik. Le, kompli fl-axar. Le, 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 Kienu l-auditori ti u kienu l-auditori tal-Prim-Ministru ta' jepek, so it was obvious li sejmur ant-nexja biti. Jien s li jmur nexja biti, pero mux jien etlu iftaħ, ekk, u iftaħ. Ma jenet najlek għalfej obvious li jmur għax inti. Ma tafx għalfejn obvious. Mux għax forsi kienem xie ħbiberija fil-viċin kitchen cabinet bejnietkom kom il-li li taqsmu da tibta informazzjoni. Għatt id-diskutejtu għalli jintom, it-li li tkun għant neksjabiti? id-diskutejtu inti, flimkien ma l-ex prim-ministru Josef Muscat, flimkien ma l-ex ministru neksjabiti, għad ma d-diskutejtu dwarom, ma t-kellimtu dwarum. Għalli il-li ministru. Waqt li jgħat fil-kariga, ok? Jiprova jagħmel biznis ieħor minn barra l-onorarja. Għalik huwa aċċettabbli? Saqsililu. Għalik inti li konċif chief of staff. Għalik kienet kienet aċċettabbli iva jew le? Saqsililu. M'għandekx opinjoni dwar? Le Issa fakk inti jettilna li sir taf lil Konrad Mitz jekk mhux ser żbal f'Novembru. Ta' 13 l-elezzjoni. Novembru 12 kont qed Mela. Eżatt qabel u Novembru 12, etnajdu. Mela, mela, sekonda. Novembru 12, inti sir taf il-Konrad Mitzi. Ok, mela, Novembru 12, sir taf il-Konrad Mitzi. Issa, etnajdu illi meta kienem da tipta diskursa ti dawk laċar darbit li saqsik, kienu fil-bidu tal-gvern nasumi fil-2013, għabel infetħu l-kumpaniji. Le? Ma nafx eset, ma niftakarx. Ma għabel infetħu l-kumpaniji. Dik bil-fors. Dik bil-fors, fil-2013? Le, għan il-ħagġa. Għajdi, għajdi, għajdi. Naħseb għamez bħal. Meta nfetħu l-kumpanija, ma nfetħux xalina l-kumpanija. Suppos, rajta di. Kif rajt la fajt l-ħra? Spiega, spiega. Spiega, spiega. Dak ma Spiega, spiega. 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 Spiega, Inti mandekx trek rekord ta' minn kirem, jow għalfejn nħol u. Le. Le, mandekx. Mela, għanirġa, għanirġa mura d domand li kontetna millek. Ġviri, inti sirta f'Novembru tal-2012. Issa, etnajdu illi fi minn sena, sentej li għallek dat-tip ta' diskors, F'sena sentej. hija normali li ġiġi xaħat u jistaqsik kif nistanam l u jindahallek fuq affarijiet finanzjari biex njarek fħajam l-palek. Taħseb li normali?

Nixen id dok t-tizzajra l-ura fejn tal-kitchen cabinet. Għax forsi jina najdlu kitchen cabinet. Forsi inti tajlu jisem jihur. Imma kienem grupp ta' nis li kienu jahdmu closer than the cabinet kbir kollu f'daqqa, għax naħseb xie deċizjoni. Ma kifet il ta' l-ex ministru kien hu pjaċir, mela da' espert fl-edukazzjoni. Eżempju. U jdaħallilu meta nkun għetni t fuq edukazzjoni, da' espert fuq il-ġita xol, da' espert fuq il-social securities, da' espert fuq eke, tifem, konna n-naqdu kolla fil-budget. Budget konna namlu karta twila, għan fil problema ta' U nibdew n-nortu nis u għet u mela, l-ewel, dejjem, pagi, ta' pensjonijiet. Children's Allowance, okay. Social Security yep. is daqqa and Batnazzul is To إما... sustain this, you have to create revenue. No. Yes, no. fair enough. imma, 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 imma. Ejna, infu l electrogas li għanna l uddimna. Iġviri, deċiżjoni t-pallaw ta' Power Station. Nasumi, kienem numru, mux il kabinet kollu d da' kienem imma, e-grup li foka fu għalja? Emma, mux mill opm ta'? Għana il-lok għal Għaxin għandi rispettu kol issa persuna, persona, prof xekluna, Edward xekluna, l kemm mux da finanzi għandi. Għasab nidem ta' ċertu portata kafdan il-pajis. U għal kien li kienem kitchen cabinet. Issa forsi għal li kitchen kabinet ċaġa li għal li kija Għal dan il-proġett għat niftiħmu. Saw kien so mux tal finanzi. U dan għandek miljoni ta' euro. Ġvi, u għat ma kien involut, għallura fil-kabinet ma diskussa, u kien xim kien juħor fejġietu diskussa. Għax ma naħsibx li. Ma ta' mis sens. Ma ta' mis sens ma kienx involut. Mux għavja li ma ta' sens. Allura, allura, kien jem grupp ta' nis li ġidew fuq da' soġġet. Le, għanni l-kalfej, first of all, dejjem, faffar ta' 300 miljon, tkun hemm involut il-Ministru tal-Finanzi. Ma dividaw ma kienx involut qed jagħmel. Meta tajt ma tagħmilx sens. Ma' Mhux klieta, id-diskors. Anka xeda. Ma Marvin mar kont ieħu Skużi? Marvin mar kont ieħu kol. Marvin Gerty. Ah, Marvin Gerty. ara tufti. Mar kont kol. Ma qalx l-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Ġifieri, meta inti qed ma tagħmilx sens. Dak li qal il-Profet Verġikluna ma jagħmilx sens li huma kienx involut? Bil-fors kellu jkun involut

Fatt right? li l-proġett l-una kellu l-proġett. Grazie. Le, ħan kunnu ċar. Ġivirim ta' kienem proġett gbar. U l-gvern id-daċi id-dal jimxi. Dik id-deċizjoni fil-kabinet u mux fil-kitchen cabinet id-dijedet. Kitchen cabinet ma' jizistix. Kitchen cabinet ma' jizistix. Le, għatna id-dakka għax il-ministru, l-ex-ministru għadu ċeklu, għalli jizisti. Ok, għarri, fer. Ok. Għanimxu, nimxu passi, għarri kjoġbok. Mela. Meta, meta, ħarġu fid dominju publiku allegazzjonijiet li il-kumpanija 17 Black kella xi forma ta' konnessjoni mal-proġett tal-elektrogas. Kien hemm xi passi li tieħdu f'Kastilja, inti ġejt avviċinat minn min xi ħadd inti li l-Prim Ministru tkellimtu dwar din l-affari jew le. Meta ħarġet din l-allegazzjoni fid-dominju. Jekk jogħġbok, mela. Mhux ħaqles, ippermetti li, surx kembri, surx kembri. E joġbok, għet inkelmek, soċ kembri. inkelmek, mela. Meta għet jisiru domandi bil-ġurament, ti rispondi bil-ġurament, mux l-avokatija għet rispondi kifet fil-bidu. Mux għet jirrispondi l-avokatija, u għandu il konsulta. Għandu jkonsulta. pero għandu konsulta, pero mux għandu dritti bala għazdatore taf. Tafda, għandu dritti konsulta, għandu dritti konsulta. Għandu dritti konsulta, għandu dritt, konsulta. Għandu dritti konsulta, għandu dritti konsulta, Għandu meta ħarġu l-allegazzjonijiet li jista' jkun hemm relazzjoni bejn 17 Black u ElektroGas. hemm l-allegazzjoni ten barra. Kien hemm xi forma ta' kuntat bejnek u l-Prim Ministru Joseph Muscat di ma tiftakarx. Jiġifieri ma tiftakarx jekk ġiex il-Prim Ministru fuq eku saqsik dwar din l-affari. Ma tiftakarx jekk ħattijħor, forsi Konrad mitzi stess, l-ex-ministru Konrad mitzi, ġi kal din għara affari Mandek xideja, ma t-iftakarx. Semmejt l-ftit għabelanka, biex nkun ċarta, l-Alfred Kamilleri li kien permanent secretary fil-Ministeru tal-Finanzi. n sew li jinti għat li kien involut, jew kien jgħat tendi. Ma ta' jkunu deċizjoni ta' il per eżempju tal-Electrogas, tal-Vitals ftal l-Electrogas, per eżempju, l-lending kollu li sar, kif kellu raġu Marvin Gerti, għadda minn taħt għal-fetka kamilleri. leri il-finanzi. Mux bil-fors. Mux bil-fors. Mela, ħan irġan fuq fej kontet nistaqsi, xux kembri, fil-rigward ta' jek kintom t-kalmintu dwar l-allegazzjoni tal-konnessjoni bejn 70 Black u l-Electrogas. Li ħan nistaqsik kun ikkwotalek u koll fil-rapport tal-inkjesta. P-rapportar l-inkjesta paġna 202, hemm kwotazzjoni diretta tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat li għalek. Le issur fenek qatt ma staqsejtu qatt ma tkellimt miegħu fuq dan il-punt. Lil kieġ kembri li kien jaqa' taħti, staqsejtu wara li ħareġ dan kollu. U reġa' qal li kienet kwistjoni ta' negozju bejniethom it-tnejn u qal li mandax taqsam xejn mal-Electrokes. Dakx għal Joseph Muscat. ma Joseph Muscat ftakar illi hu kelmek. Issa, wara il mħalfin u għatna ħanerġan kwota minn rapport għalu għalu il-punt kruċjali u il-li meta saret l-akkuza xur qabel l-assassinju il-Prim-ministru ma' xejn meta missu għamil ħafna. Meta għandek imħalfin et jajdu il-li jisma meta d-ditċaċa il-qazba u għamal-legazzjoniet publiċi ma' kienem avvanz ta' xejn. Illum tħares l-ura u tajt li forsi mis it-tihdu deċiżjoniet Wara kulħadd bravu, ma ma naħsibx. Illum x'tajt? Ma naħsibx pali. Ma Ma Ġi inti tibqa' tajt li kol hemm sew skont il-proċedura dak iż Meta l-allegazzjoni li kollox baqa' kif kien, kollox kien sew, hekk kellu jsir. Tikkonferma. Ekku. Tħares lura m'għandek xi forma ta' regret fuq qadin. Fuq dile. Fuq dile, fuq affarijiet oħra għandek. Bħal bqajt fil-politika. Sorry. Itħa, taħent. Jekk ikolli ovvjament dan ħareġ fid-dominju pubbliku. U ħarġu dokumenti minn ġurnalisti u ħarġu dokumenti fl-inkjesta pubblika u diversi fora oħra, anke dan il Ehm illi fija kienem di l-allegazzjoni li jtnajdu li 17 Black kienet konnessa ma l-Electrogas, pero mux bis, kienem illi target clients ta' 17 Black kienu Tilgate u Hernville, il-kumpani u ta' Conrad Mitzin, Inti dan ti konferma hla u il-net? Ma ktibni jom xaħna dhuk. Ti ma li kienem il-target clients ta' 17, mux min kietibu met nistaqsik. Jek kien ti tafx. Jina, tnejlek minn kietibu, aħna ma ktibni jom xaħna dhuk laffari. Taf min Taf min Le. Ma tafx min? Xin ta' tli naf saqsi li min, naf jena, menti ma tafx? nafx. U meta, ġifiri meta inti jetnajdu li jem dawn il-dokumenti li ġew parti minn lik, ta' ma saqqon tal ma papers link, illi kien 17 black illi kella target clients til-gate u Hernville. Inti ma konċ taf? ċuri inti din il-kumpanija tijak, kan il-referi għal Tilgate, għal ma netkellinx fuq il-kumpanija Hernville tal-ex ministru Konrad Mizzja, nifukaw fuq Tilgate. Inti ma konċ taf minn fej kienu ser jieġu l-flus għal din il-kumpanija? Għanis, maħs forsi, meta aħna ftaħna l-kumpanija, għalluna biex tiftaħ kumpanija mux il-trust, trust għatma taqsew nixie, għalli you have to have x amount of money in the account. Tajjeb, tal kont bankarju, li. il-kumpanija. Permetti li se għanda. Għem. Issa dek kifet li. Meta' għalulna biex niftu l-kumpaniji. U li li li. Illi wahdek mandiġ taqsam il-kumpanija tijak ma' l-eks-ministru Kondred Mitsi. Meta' tejt aħna li l-na' għalulna. Għal t-referi biex nifthu l-kumpaniji. Ġi mux fil Li l-ek għalu. Li l-ek għalu. Li l-ek Biex t-koreġi li l-ek n Tab li Torre, torre, torre. Mela li l-ek we need to have a certain amount of money in the company. In the account. In the account. namel? Mela, dan l-email. Yesterday, the New York Public School Manual revealed that at 6:30 on November 11, 2019, Mr. Paul Ciani, Adrian Dixon, and Mr. Von Sika, the FBI spoke to clients. This is Spoke to clients. They want to check the BSI in Panama. They are asking, "Re, the U.S. dollars, one million deposit, is this for initial deposit only?" Is there a minimum they need to keep us to keep as running average balance on the real? Ma ħanu rielek għalli tara qudiem ma' kukwa. Askon ti kupjati in fiadi. Ma meta tiegħed spoke to clients, Karċini dak iżmin lilek kellem. Da. Mhux lilek kellem. Dwar il million depositu li għandu jkun hemm fil-kontijiet, lilek ma kellmekx. Ma konx taf biha. Iġifieri meta mbagħad kien hemm email su segwenti. Okej, l-intbagħad ġimgħa wara, fit-tnejn ta' Diċembru. Minand Karċini l-istess Adrian Dixon fuq l-istess reddu għallu go ahead tal-2015. Għallu go ahead to start the opening of accounts for those two Panama companies. Thanks. Għannu rijele għalli tara ċridik għattaj di li jinti meta għal go ahead biex jiftaħ il-kumpaniju jek tittara di mm -hmm. konsiderazzjoni maħħa spoke to clients. Mux għalli kienet jamen referenza Karċini? Le. Le. Ġifiri meta ftetilu. Għandek mm -hmm. dal-email u kollik tittaru. Il-jumma fl-imkien. Il-fatta għasu kopri duħu xie. L-le, ma metta t-tammi referenza ta' karċini spoke to clients. Et nista' s-sik jek kell għalieħ, kelmu. Et nista' s jek so le ċiri, mela emmek meta karċini jett jajt proceed biex jiftħu l kumpanji fl-2015. T-du tarawu mela? Proceed biex tiftħu fl-2015 mux inti jett l biex tiftaħ. Inti meta konti nkarigajt l-nexja biti biex tiftaħ għom il kumpanijie għallura? Et testaqsini xi ħaġa. Li ma nafx il wiexbek you're testing my memory li ma nafx il wiexbek hu. Wara dik id-data? Wara l-2015, Novembru, Diċembru 2015. Ma tafx twiġifni. U kollina jkolli ngħidlek għaliex l-ewwel inti qed tilna. Tjena... Sorry. Meta l-ewwel. Meta l tilna? illi kienem dawn il-biznis tijak ta' 17 black ma 17 black, skużani il-biznis ta' soċieta tijak ma 17 black il-laqa preċedenti jettilna il-li din kienet pjan tijak wara l-politika inti meta kien beħsib li jisir għallura jitfassal dal-pjan Meta, meta, ġdanet najdu jintajt il-ġisenja tijif 2015 2015 2015 2015

Issa ma ma nafx, ġifieri taf kemm għadda u minn dak iż-żmien. Seventeen black kienet waħda minnhom. Dak iż-żmien tant inbidlu l-affarijiet fid-dinja li what was available five years ago mhux illum. Seventeen black kienet waħda minnhom. Seventeen black kienet se tkun target client tas-soċjetà tiegħek. Jista' jkun. Ma jista' jkun. Tiftakar kemm inti kont qed tipprova tiddikjara ħanajtek li

Mela, sorry? Nis-sana għala Mela, leħan uriħ, ħan ħan ikwota minna -no ħan uriħ, kif għamiltilkom l-ewel. Mela, għaw dal-email għawnek, mibaut minn Juan Carlos Martinez. Mela, tajdu ta' għajdu publiċi, minn fejġibtu għom? Mela, ħana għamil referenza za, daw ta' uwek, u ma' publikati, minn sensila ta' dokumenti li ġew publikati fi zmin il-Pewna Papers, pero parti minn ekku koll, il-lum jinsabu accessibli u koll fu dominju publiku fu il-ġurnali li jem u koll. daw, li jattaraw ne? Il-ġurnali. Hemm diversi ġurnali li kota għom daw ġimel, issa li ġara xej. Għetti fimni naħseb għax inti inti avukat. Mela, għetti t-tini fotokopja u kolla blerd, għetti li għetti dominju

ser jitġeneraw ma' zewċ miljon US dollars fis sena Issa, li għat nistaqsik għada, inti waqt li għat chief of staff. Ma' konx għan għamlom dawla f-fariz għu. Diġi inti mux inti dawk autorizzajtu, mux inti kellim til-nexabiti biex jisiru dawk l-affarijiet, għattajt li. Waqt li inti għat chief of staff. Mela, I think you're taking things out of context. Spiegħu. Jien kont għan l-tlaq fil-16 minn emmek. Tajjeb, to un bat inqalan, għala u kelli nipqasa 17 u kelli nipqasa 19, whatever. Tajter barizeni jena mal il ministru li maġewx aċċettati, tajjeb. Issa, pero ġifirinti, waqt li għatta dawn il-rezeni, waqt li għadek jt-tokku pa din il-kariga, inti konti għat t-tkellem ma Nexia jabiti? Le. Le. Wara, mela kif spiega kif ġrat? Mux waqt li konċi jifaf staf konta t-tkellem ma neks jabiti? Ma kellim tomx, għatlu 1, 2, 3, jena għanħadem għarni t-lamminaw l-neksja biti ma kellim tomx waqt li jinti konċi jifu staff. U xie jifistru l-1, 2, 3 għalik? Bangladesh fuq recycling ta' karta bla bla bla. Li fil-fattet namluħ, tajjeb. U n-sew ċaffar tuħra n-sejċkienu. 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 U għafkollu xum da' għizmilla. U mem lebda relevanza bejn il-soċetati għakti gate u Hernville u għi grant memx relevanza maħħom da'. اي جراند لي ما هيرنفيل هيرفين لا اس وال فين بات لي جراند تو هيرنفيل اتلي لا لورا في سنس هاليتا في الاريا مش اتلي لا الكوليدج كل خطيا في المتاحات اي جراند متاحات ما لا خدر بات لك ما تفش تمني مش متاحات انت انت سايت لك لا خدر بات تفش اي جراند وانت اتلي ما نافش السالو متاي لي متاحات لا لا باش تكون كونسيستنت يا ليك صح هاني سبيغا لك سوري كونسيستنت كان هاي سبيغا سبيغا خلي خلي jienet lek ma nafx li grant bil-forsi ta' xaħat. Meta reġistraw aneksja bil-forsi ta' xaħat, tem ntużarċ. Ma' s-sett li mitaħat. Ma' teħat, u għak ma' zaħħiċ mux mitaħat. Inta kandek kumpanija, esimni, mux san li l-għak xinti jett ta' kumpanija offshore. Right? Kif int inti greħim. Kif inti xaħt xaħt? Ta' kumpanija offshore.

U domandi muxina, mux il-kollega, il-permetti li dottore l-ezaminazzjoni u tafdaqsja t-sir li x Il-domandi jisiru minna unek.

ma nix nifmek Inti għattinna man dakken għar laħu waqaf kollux, uġek. Ftit minuti ilu jek fimtek so, jek ma fimtek so, ikkoreġini, għatt li il-recycling project ma l-Bangladesh għadu għaddej sa lum Ma klient differenti. Ma klient differenti, ġifiri għattuza il-kumpani għati għak til-gate? Lex til-gate, ma l-uqet lek. Ġifiri, għandek kumpani joħra li ta' għamil il-proġett <coughs> fil-Bangladesh. <el> <coughs> right. Issa, meta u rejtek il-korrespondenza unek? li xinti jattilna illi jem distinzjoni ċara bejn Hel Hernville um, u Tilgate, daw ma jemxux flimkien. Imma meta jentum batnurik din il-korrespondenza ta' neksja Biti u Mossack Fonseca, illi fl-istess tajt illi Tilgate u Hernville edin flimkien, illi the main Target Clients min u ma' 17 Black Limited, registered in Dubai, MacBridge Limited, registered in Dubai, illi dawn, It is estimated that the companies will generate around USD 2 million within a year. Mela t-nitkel unek, illi within a year minn meta ser jinfetħu daw, ser idahlu zewċ million euro dollaru, dollaru, skużani, dollaru, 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 sena dollaru, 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 Ismi fejn Is-soċjetà il-min tajjeb. Is-le, is-smifejqżet. Til-gateil minn tajjet. Is-is-smifej jekk inti li le, faċli tajdi le? Le, le, millenti ma konċet tipjana sabiex iddaħħal dawn iż-żewġ miljun fis-sena, imma mbagħad din is-soċjetà tilgate mbagħad spiċċat tiegħek, le? Jew kienet diġà daż min jew le? Ma nafx. Ma tafx. Jiġifieri meta inti f'Diċembru l25 Novembru 2015 ma kontx taf tilgate allura qed tajdli. Ma kontx taf li teżistit il-gate għax dik kienet ta' nek siabiti, għattilna l-għu. Għaddew t-min snin minn duet nitkelmu. Meta jenet najd oh. li għawnek, li għandek e-mail ta' karċini, għattijt biex jinfetħu l-kumpaniji. Jinn konti kopjat fija? Ippermetti li, għaxin ti l-għu għattilna, l-għu għattilna. Għattin saqsik, jek jinn konti kopjat fija? Lifa jew le? Da' l-email mandekx, pero għaw karċini għattijt spok tu klajens. Issa jenet najd lek, fl-2015, għan saqsili lek, surx kembri, fl-2015. Inti kontaf b'til-gate, Hernville, kontaf biom daw.

Ħadd. Ħanna korreġi, mhux nexja waqfuhom, mużak fonseka kienu waqfu. Tajjeb, mela tu pjaċir li tifhem iktar minni. Mela. Nifhem għax naqra fil-gazzetti. Ħażin mela. Inti taf sur kwas għax naqsew rejta, mu. Iktar milli hekk, man anyway. Mela, ħan nerġa' lura għad-domanda. f f'Diċembru tal-2015. Novembru

inti labtom għattilom isma xett tajdu fuq. Da da veru, da, daw xett da, xett t-Times, jew daw staqsejtom biex jtuk dak li u relevanti għalik. Ma ta' T-labtom ma ta' umlokx? Ma ta' umnix. Ġvilla, tkun ta' finti xandek? Ma ta' <coughs> Mela, uħana nkan kun dirat. Sir Xkembri, jen għandi e-mail fideja li kienet publikata fuq websajt. Mela għand karċini, jen biex kopjat fija, biex naqbis mill għora dunkwe. U fuq di l-e-mail li ġiet ta' minn karċini għal Louis Kwajt Lawyer, u għem kopjat diksin għat mazak fonseka.com. Emmem nizzet, ndat u xintaw jissu fl-2015, għandi screenshot, mux jem nizzet, mux printout da li provaw jiftu kont bankarju u fuq l-istess e-mail em, allegat em, attached il-passaport diplomatiku tijak. Ġifiri da' falz, da' -e mail email ġirik għamlu għamu għara da' ma'

Semma jekun għanna għabel biex anka ħna bħala parti mill-komitat inkun għanna fuċ. Fistessin, onorevoli għallur, bħalma għamlu it-let membri tal-oppozizjoni, għamlu l-membri tal-gvern, għamlu jġu għamlu domandi. Eġifirienti, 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 għabparti Insax, rispettivament. Għax domandi għamlu,

Almenu jkollkom id-deċenza li taru l-autenticità ta' dat dokument. Ma tiġini b'foto u kopi għaw, parti sewda, parti bajda ta' fi. Tiġini b'foto u kopi, jimma nafx minn fej U li ktar li u għankwetanti, sur ċermen. Li jettin s-sors. U li ftaj li public domain u public domain u ma' fil-domma ta' id iktar inkwetanti l-istoria. Ma tiġini bil-mobile, astaf minn batu l dak il-messagġ. Issa waqt il-laqa u li jisma' għandek e Ejja, ejja, ħalli maħleħluħx. Mela, mela, dottore. L-emails u rejtom komnek. ċar daqs il-kristallu, jek għanet kal dwar għar sors għandek l-email adresa mek u koll. Naxseb kullħat jaff. Sorry? Daw l-emails l-li daw l-għartu l Issa, issa.

Inti d għaddej bil-biznis privat tijak? Le. Le. Ġifiri, inti ma d għaddej bil-biznis privat, pero, waqt li konti għadċi of staff, kont għetti pjana għal wara il-politika. Iva. Tru dawn il-kumpaniji. Iva. Tru dawn il-kumpaniji. alright, issa. Mela. U għettilkom għal-fej, sur ċermen. Għax laburis għal-għax għorġ mil-politika, mandux biznis iktar, għatlu

jekkux sena wara, sentaj wara li ġi elet. Min negozjanti bqa jahseb motta negozju. Ma jgħafqat jahseb motta negozju. Tajbek. Imma etnaj l-ek dana li xmeta rejtek dawn l-emails li fl-2016 kienem fl-2016 s-sett nitkem, u l-2015 n-tbaħtu da, fl-2016 sena wara li kienu s-sett jibdaw jġu ġenerati z-zoċ miljon sena Sawa, ċuri fl-2016 inti kellek il-pjan li ti għafmi politika Iva. Fl-2016, orrej. Pero fl-2016, meta kien prospettat fl-2015 daw jindbatu l-emails l biti l-Fonseca. Jina staqsejtek, meta inti mort għant biti. dik li jtistaqsi, meta kien il-pjantijak. Ma tafx, ma tafx li msena mort għant U għan referenz, ma fxek, ma naħsibx li Meta. Meta karċini fil-email tijaw, da ta' 26 novembru għalli derġa tara, biex namme referenza li mill partikolari li għat li li għaraft l-ewel. Ovvijament, minn tiċi kopjat, kifet l-ewel, pero għat li li għaraftu, l-ewel, għax ġili rajtu. Meta għalem mek spoke to clients, kienet jirreferi għalik, inti għattajt il-konsens. Ġajt lek li le. Inti għattajt il-konsens li l-karċini, 1 million US dollar. Għamil fek domandi differenti, għalek għanaj. Nej li le. Mela. Inti kont tkun ewer mela inti etnajdu li meta kellek il pjani li tamel biznis ma wara l-politika, biex niftiħmu l ewwel semmejt li, li bil-kuntatti ta' fil-politika. Min? Ma t Ma Spiegali. Ma jaffa ni spiegalek mush qatti kollu kontatt. Ashlaw lawl lawl lawl. Qatti kollu kontatt. ma bil politika fil kontatt ta fil politika. Dik et naile. mil politika u kollu kif andu jkun andu kollu. Issa, jina jina Meta meta kellek dan il pjan al wara politika. Il pjan ta wara al politika kien li parti bil business ma jorgen fenek. U jat mish shareholders tal electrogas. So min kellem lil min biex jaħdem biss biex jaħdem fil imkien, jaħdem bisħab. Ma tafx kux inti mort fuq Jorgen Fenek, ma tafxek kux Jorgen Fenek ġi fuq l ewel ma tiftakarx. Ma tafx flim kien da? U bħalek kien uħafna. Bħalek kien uħafna. Għaj, imma jinti ma tiftakarx meta approċajt jowu japproċjak meta sar l-ewel kontat, ma tafx. Suċe jemme. Iva, għal domanda tal-ewel? Mela, istan san di printout. Uri għaxxut fil kasumba. bħal. Fit-mieta mijju tal-2017, il-ġurnalista Daphne Kona Galizja kienet kitbet artiklu. U għantijelek u segretarja biex li publikawa. Fejn dal-artiklu jgħamil referenza għal e-mail li kien ġiet mil mill-Panama Papers, mill-Panama Leaks. Dil e-mail kif għatlek qabel kienet intbat minn Karl ċini minn XCBT, u kienu kopjati u kol Mozak Fonseca. Is-suġġett kienet opening of bank accounts in Panama, Tilgate and Hernville. Iġifiri Hernville ija ta' Konrad Mitzi u Tilgate ija kienet tijak. U għawek fuq l-istess e-mail kienaw attached il-passaport diplomatiku tijak. Għantija. Lirikom, għallit istaw, سوشيني بنجيني بنجيني كوازي سابي هما غراسي انوجع يكون يوم لا لا مش يانا لا لا هاري صح يكون يوم فيمتين وكل انوجع متاعون يكتب ببليكا وفاريات لليل هارشت للميديكي الريكوردز رايت ده ساكرتني احنا ببليكا عيني هارشت لأفوكاتي هاكشتاق يكون يافي السورس jina l-ekko rejterik fuq il ma il-makon sinni publika, Imma l-avokatijak ix ta' li kun jaffi s-sojz, jina perist li jahna trasparenti, tajtutu id-s-sojz il-dokumenti. U mna għalla t-labtu ekka x-l-awel, ma t-liċ li mir-running commentary li għed s-sajt? Għad t-liċ fuq website għad l-ekkin. Mir-running commentary bħu x-website. Giurnalista. U d-dafni k-għana għalitzik, jienet giurnalista. Fejmat liċ, fejmat liċ Sarretlek il-domanda. kont li għaddejtu għom passaport diplomatiku l-nexabizi. Nir-respondi domanda uħra. Kif tista' rispondi li għamilt l-ekin? Għaj, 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 għaj. l ninsab id Tajjeb, li persona li ħarġet li medical records kollha Għaj li għaj laħammut. Tajjeb. Ma mħiċ resmi, jgħam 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 Records jgħam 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 Le, mux ti rispondi? Le, mhux ti il Le, il-mistoqsija jiena kienet ċara su jxkimbri. Il-mistoqsija kienet jekk inti kont kontaf, jekk il passaport diplomatiku, jenata l Mozak fonseka, biex biex, Le,

Iġifiri inti kontuża il-passaport diplomatiku għal-kontijiet li kellek għaw marta. U jek nittakar sow l-axħar seduta li kellna, inti għattinna laqta farijiet li kellek marta minnħabba l-fat li l-BOV kienu li kjaw li xeħħar. passaport? Diplomatiku. Mux dak kolli fuq. Le, inti għan, inti inti passaport diplomatiku biskellek? kellek? ma kellekx passaport diħor. Għallu bis kelli naħseb. Ok, mela, jena ti mela. Jena, jena staqsejtek, jek kux inti għaddejtu l passaport diplomatiku l next jabiti. U inti għaddejtu l-għan. Naħseb jena għaddejtu, ma jek kif staqsejtek f-titilu, ta' u għet li le. Taf, surx kembri. Jena f-titilu staqsejtek, jek inti għaddejtu l-passaport diplomatiku l-neks jabiti. U għet li le. Fuq da' le, fuq da' l-kas, fuq tilgħajt inti ma dejtu l-omx. Baqa l-istess wieħed li kont għajtom principaljament. Ġvirinti kont neksja biti, tajt il libgħat u dokument tijak minnajr il-konsens tijak. Ekket nifem jien. Neksja biti, reġ Għamlu ħazin. Jina nistaqsik neksja biti batu l-passaport kopja tal-passaport diplomatiku tijak biex jiftħu l-kumpaniji fil-Panama minna jir il-konsens tijak, ekkert tajt? Le, mux il panama ekkert jien. Mela fej? Malta. Malta. Inti tajt li inti tajtom il-konsens għal-Malta. Għal-Malta. Il-konsens għal-Panama ma tajtu l-omx? Le. Biex jiftħu til ma tajtu l-omx il-konsens inti? Le, ma tajtu l-omx. Lejja, domandi jiena t Le, ma tajtu l-omx, Ma tajtu l-omx. Inti għat ma tajtu l-konsens li l-ħad biex jinfetħu kumpaniji fil-Panama. Poġġilix L-ilmin tajtu mela. Mela l-ilmin tajtu l-konsens biex jinfetħu l-kumpaniji fil-Panama jien tajt il-konsens l neksja biex tiftaħ it-Trust New Zealand. Ta' da' Issa, wara, il soċieta fil-Panama, inti, tlapta inti autorizzajta, inti tajt il-konsens tijak? Għan sa' xaħġa. Mux ir-respondi domanda, jek joġbok. Għandek dritt Għandek obbligu tir-respondi. Mux dritt istaxi, obbligu ir respondi Għattim bot mil-data tal-elektro. U jiena għattim. nistaqsik jekk inti autorizzajt biex jinfetħu il-soċjetajiet fil-Panama, il soċjetà fil-Panama, diket najlek, il-kumpanija fil-Panama, għatta autorizzajta biex tinfetax? Le. Le, imma it trust fin New Zealand int autorizzajta. Autorizzajta. Autorizzajta, da kollu waqt li inti kon chief of staff. it trust fin New Zealand, għandax taq samma 17 black? Le. Mandiċ taq samma 17 black? inti istatilna li għatma autorizzajt il-mozak fonseka jiftħu l-kumpanija tiegħek til panama Uċek, is teksu Imma utilizzajtum qabel biex jiftu kont bankarju, għax għattilna inti stess li biex tiftaħ kont bankarju kelli bżon bilanċ ta' 2 miljon. Ġifiri kif, jekk inti ma utilizzajt il mażak Fonseca jiftu l-kumpanija ġo għal-Panama. Kif inti utilizzajtum biex jiftu l-kont għal-kumpanija li inti għattajt li ma utilizzajtumx? Mandi ġidja, naħseb ma kellon. Mandi ġidja. Għankun naqriktar niktar mela. Għax jina staqsejt, jekk inti autorizzajċ li l-neksja biti il l-kopja tal-passaport biex jinfetħu għetlek, pero biex inti t l-isma ta' dik is soċieta autorizzajtom biex jixtru l-isma ta' soċieta til-gate fil-Panama? Ma nafx. Ma nafx? Mela, sekonda. Biex tiftaħ l-kumpanija għet li l-istanzo mogħi. l kelkom bżon, ħat ma jaddim li għaddejtin fl-ħart minn All right, u iskom ma tatux kas, għax ma t-interessi. Turx nistaqsik domandi. Fejtif binti bil-ġurament tiegħek, fejtif takar, tiftakar, bil-ġurament tijak. Fej ma tafx, ma tafx, fejn taft tirrispondi bil-ġurament tijak. Ok? Il-konsegwenzi ta' tafom, l avukat għajdu li għaksa, għaw bil-ġurament tirrispondi Issa, għaxi t bil-ġurament għaw xed. Ekku, ekku, ekku. Issa, jiena li jtnistaqsik nistaqsik u għacħar. Meta jinstaqsejtek u għetlek inti autorizzajt li l-neksja biti jibatu l-passaport biex tinfetaħ il-kumpanija, għet li le. Le. Mera issa nistaqsik inti autorizzajt biex neksja biti jishtru l-isma għannom tijak? Le. Lanqas, ta' til fil-panama. Ma tiftakarx, le. Mux ma tiftakarx, ma tiftakarx jew le. Għaxem differenza għbira. Ma tiftakarx. Ta' jepek ma' niftakarx. Imin ti taf li ftit sekondi l-għot li le? Għan nisbegħalek, lobby klim All right. Lobby klim għat li le, wissa ma' tafx. Le, lobby klim you're testing. I'm not testing, I'm asking questions. I'm not testing, id-dur id-dawra. bil-kalma kolla rispondi. il-ħin koll. id il-passaport għat ma' tajtom autorizzazzjoni biex jibatuħ mossak siħka. ما نفتكرش يا كتلومش باش يفتحوا لي الكومبانيه طيب هيك؟ مش يفتحوا تشتري شيء ذات نايدو بس مش تفتح بس ما تفتكرش ما تفتكرش ما تفتكرش النوتار النوتار ويليام تصباردي دوك لوك قاعد بيه يا بيه ما نعرفوش دل يا كتنا طيب زبار جدانا اتيايت لي الباسابورت تاعك هناك دبلوماتيكو هو اوتنتيكو Mux l-utartijaj, t-azgħu? Mux l-utartijaj? Inti kontħalli l-passaport diplomatiku għant n-eksebiti, fizikament? Inti rajtin? Inti Mela, jiena u għek rajt f-furdu kopi? Mela, għax mela, għamed li għalfi t-sassik. Għaliex, indu tar li għet jammel referenza il-kollega tijaj għamel l-din ija trukopi, s-sert ta' faj trukopi

Et nifem li kondi ġaċi fos l-2013 tista taplika għal passaport diplomatiku għabel ma kellekx. Pero meta inti mori ta' neksja tal-buk passaport, jem raġuni għal fejta jton passaport diplomatiku u mux passaport iħor. Passaport normali. Le. Ma kienx jem raġuni għal jadik. Ma milċ għazla li għatmur għal passaport diplomatiku. Le. U tolli t-sintejs għal passaport normali. Kukon bravo għan għati passaport liħor. جيفيري جابل اتن راسك لك باسبورت لي هو ما ما نعرف كان اكليش ما نعرف اكليش ينا تستا سي كلام راجوني على الفاي بيرو تايتون باسبورت دبلوماطي كوم مش الباسبورت لا لا ما كاينش ام راجوني خاتما تاكل باري دي لتا لا لا انت bil-ġurament tijak, ovvijament, palma mil kull domanda l-lum. Tiċħat, u anzi kategorikament tajt le, illi kienem l-intenzjoni li f'dawn f'din is soċjeta jidħlu fondi pubbliċi wara li jkunu għaddew għand kumpanji Totalment. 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 Inti Ticħat kategorikament illi l-intenzjoni tijak meta t-wafqu issa, mux xġara, jekk l xlux le, l-intenzjoni meta jinti mort għant biti. Kienet ċar ticħadda kategorikament illi jenti illi il-fondi publiċi. Mija fil-mija. Mija u koll. Kif jaffu l pulizija u koll? U inti-pulizija? Fetħu li kollu xu?

l nexia bittif jiftu l-kumpaniji, et li li inti għatma l-autorizzazzjoni biex jiftuħa, missa dek kifet li li fl-2015 ordnajta. Mordnajtix. Mela xamilt? Mordnajtix, jina t-lom niftaħ kumpaniji, mela. Għax et ġielu d dinja ta' għafu. Inti niftaħ trust. Komplija, komplija li kontratajt. trust New Zealand, u daw għaluli li biex tiftaħ trust New Zealand, kollok kumpanija xemkini jħur. saqsejt il-neksja għallu li niftaħ kumpanija għal-Panama. Semma jien tajjeb.

Meta għamlu għilek, fetħu għilek il-trust fin New Zealand. Daw għu t Iva, imma jina. U għannom t-jak, għannom i-permetti li, i <messimo> <le>. sekonda, sekonda, sekonda. Għax, isek. ċara, il-professjoni t ma t-tandax taqsam xejn U ma tistax tistaqsini fuqha. Jien qed nistaq iva, iva, qed nistaqsik għaliex inti chief of staff il-professjoni tiegħek kien għadda kif fuq hekk jiena. Da kollu meta kar, meta sar, mhux meta chief of staff. U of staff. rreżenjajt minn kull direttur meta kont fil-chief of staff, all right? Imma applikajt biex tkun shareholder ta' kumpanija oħra meta kont chief of staff. Imma applikajt minn daħal shareholder f'kumpanija oħra waqt li chief of staff ma kienx ħat opera, però mbatem id-dokumenti għajdu li fl-ewwel sena ser tagħmel revenue ta' 10 miljun dollaru. Li ħajkollok depożitu ta' miljun dollaru. L-istess kumpanija. Waqt li inti kon chief of staff. Qatt ma kelli konnessjoni ta' ħadim. Qatt ma kellek konnessjoni tagħha? Konnizzjoni. ma kontx staff bihom dawn l-affarijiet. Yeah. Però mux inti kon, inti kon tilli morta għant li t-tiftaħ trust fi New Zealand. Neksja biti għalu Iva biex namlu għek iridu niftħu kumpanija fil-Panama u waqaft t-sem inti? Sem. U meta fetħu lek ek trust fi New Zealand ma saqsejtom xkif għamlu Ma saqsejt: U għalu li kellom kumpanija fil-Panama? Le, jasra.

اسك ما كنت أو مت الف اللي كان بينكم فالي سويش كامبي هاللي سويش كامبي هاللي ما نفتهموش حاجه. تكلموني وهبس اللي قريت. عشان عملت لك الدوماندا ليك تعرف ما ريسبونديتش تي. هاي كومبلي. ملا سويش كامبي ينا عملت لك الدوماندا اللي متى انت مورت أنت نكسبيتي باش تفتح تراست في نيوزيلاند وما قالوا لك لبل فورس يردوا نفتحوا كومبانيا البانما نقبلوا زعما. ورا ورا انت قلت لهم نفتح تراست وفتحوخ وفتحوخ kif fetħuħ, għal u lek aħna rridu niftħu kumpanija fil-Panama. Kumpanija oħra. Kumpanija oħra. Mux fil-Panama, bil Dik il-bak li punti għaxek. Ma staqsejċ inti fejħa jiftħu għaj Ma staqsejċ. Ma għal fejn għazlu mil-pajzi kolla il-Panama. Kontaf bil- il-reputazzjoni li għanda il-Panama pala tax haven b'daw l-affarijiet. Kontaf?

هل فيلا اش ليه هو انت فتحت في البانا ما كون تفلي تك سيفين لا ما كونش تفلي تك سيف ما كونش تفلي الريبوتاتسون اللي عند البانا ما ما استقسيتش على ما بيبيز يقول لك الدنيا لا ما استقسيتش ما استقسيتش ما كلكش انترست فيها في هاي سبيتش او فلوس يا كل كومباني يا ولا هاي كل ما كانوش خايب اوين فلوس سوري ما كانوش خايب اوين فلوس فلوس يا كنوف نيوزيلاند كنو كمسيري في كونت بانكاريو اللي جايات لديك لا لا مالا اللي ممكن جايات لديك الكونت

Tinfetax kumpanija new Zealand, iġifirin t-tajdi li biex tinfetaħ trust fi new Zealand, għal-għulek in-nexja biti li bil-fors jriti trust la u kumpanija offshore. Bil-fors. Ek għal li. Bil-fors. Ma staħiċ tamil kumpanija li dġvande ka u Malta, għaxal wahda t-tinna li kellek iktar. Ovjament, kellek iktar minn kumpanija wahda, l-axħar suddu t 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

Man, man, man onestament, ma nafx għandu xaqsam ma' s jina għamilt id-domanda, dak ma' rispondejtnix. Għax l jien. Meta għamilt id-domanda, ma' rispondejtnix, jina staqsejtek, meta inti mort. Għand nek sabiti, u fetħu it trust fi' New Zealand, għalu l bil-fors għandek bżon. Wara. Wara għandek bżon offshore company. Għalu offshore company u għalu il-Panama, specifikament il-Panama. Yeah, ma għalu l wara l-inxtrat Ġifiri inti autorizzajt li li kollok kumpanija offshore. Et tilak mal memoria tiegħi. Ma tiftakarx jekk kettulom tilhomx ma tiftakarx, ma tiftakarx. U bi kombinazzjoni li nfetħet fl-istess ma Konrad Mizzi. Sa Kombinazzjoni. Kombinazzjoni. U kombinazzjoni li iż-żewġ jitta tagħhom iż-żewġ kumpaniji it-target clients kienu ta' 17 black. Kombinazzjoni koll illi Herrn u Gate kienu it-target clients ta' Jorgen ta' 17 Dawk tiegħi kienu. Dik mhux kombinazzjoni. Dawk tiegħi kienu. F'liema sens tiegħek? Dawk tiegħi jien il-kumpaniji. Tilgejtu Herrn Vilit ngħid tiegħek? Le. Eh, għalhekk qed ngħidlek. Jien qed ngħidlek. Herville u Tilgate it-tnej kienu target clients ta' 17 Black. Le ma kinux. Ma kinux? Jiġifieri. Ħaturini xi ħaġa li m'hemmx isimha. Anurik, anurik, email li hemm tilgate u herrn fuq u qed jgħidlek main target clients will be 17 Black u MacBridge. Min kittiba dik? Għandek e-mail għawnek. Illi, ija, għetnajdeg daw li mezz l-urejtek l-ewel. Ma min kittiba dik? Għamu sak fonsek, għamu kittiba dik. u kittiba l-ewel. Titteġa Rom? Marriċ ma' d-dek xalfejn. Għalek għet nistaqsi kiena. Għalek għet kiena. Inti. Meta autorizzajt li kollok kumpanija, flim moment, inti kontaf li dija dal-Panama, meta sirtaf? Ma niftakarx, vera ma tiftakarx u kombinazzjoni. Illi 17 black kienet ser tkun it-target client kombinazzjoni tiegħek u kombinazzjoni ta' kontrat mizzi wkoll. Mhux hekk qed kien. Mela spjega. Qed jien tajthom 3 smijiet minn xi 20 u tefgħu dawn fuq dik il-xit. Tajjeb hekk? konrad kontrat mizzi l-istess kombinazzjoni tiegħek ta' fa 17 black ukoll. Sa' lilu mhux lili. Tafa 17 black ukoll. It-tnejn li jintom kellkom 17 black ukoll. U li il ma ma l lauditori staq u staqsejtom għalfejn il-Panama? Ma staqsejtomx. Ma staqsejtx għalfejn ma t tkun f'ġurisdizjoni Ewropea, eżempju? Ma staqsejtx. Ma staqsejtx. Ma staqsejtx. Ma il-Panama specifikament u mux xie pajis jihur. Ġili li kelle kumpaniji offshore oħrajn? Etlek l axar darba. U rispondin jek jaxbok Iva, mela. Kelle, korrejt. U kelle, fl-impajizi kienu, jimporta lajt Ma Mela, Mela la han bidulna ra non Inti sciuppa chief of staff contattendi la atli che noi sirio castiglia bene il primedistro o il commissario tal polizia le ma contattendi. attendi sa che mai due lì esatto però mette che ne listedina tessere le stedina quanta attendi che regolari da un liste di net in che non regolari da un liste le le però tiftakar li kont jgħat f-meetings bejn il-Prim-Ministru u Kommissarju ta' kizmin Lorenz Kotajer. U ta' qablu ta' qablu. U ta' qablu ta' qablu. Ok. Inti ġili, ġili, il-rapportajt, xint għal. Għajt inkwantu elektrogas Għana sa' nista li l elektrogas għaf, domanda li ġajissa. Inti ġili, mortu il-rapportajt xaħġa li ntqalet f'dawn il-meetings bejn il-Prim-Ministru u l-Kommissarju tal-Polizija li l-xaħat li għandu interess fl-elektrogas le, għat ma għaddejt informazzjoni li l-xi UBO, li l-xi Ultimate Beneficial Owner Seat tal-Electrogas dwar xint għalf dik il il-meetings, le. U ma nistax li fejn kummissar xkellu xi għasam dawk il-meetings? Ma nafx, għajd li inti għad. L-Electrogas, għalek għetnaj, l-ek jena għat għaddejt informazzjoni bejn il-Prim-Ministru, l-Kummissar tal pulizija tal-Kizmin, li xi UBO tal-Electrogas. Le. Meta sirtu tafu? għal-uffiċu tal-Prim-Ministru issa, il-li L-allegazzjoni għanzi kien s suspettat ta' kizmin Jorgen Fenek il-li u mill-mandant, u għal-mandant fil-qtil tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. X-passi t fil-dawl il-li dan kien kontrattur tal-għven, kien shareholder, kien UBO tal-għven? Meta kien għadu s-suspettat? tiħdu x-passi? Kontu un format il-li s-suspettat? Nazelle ma' n-respondiġ. A-bazi ta'?

Għet referi għal ċaġa u d-dimmi rrati ta' għane u d polizija l-polizija. Referi fuq ċaġa li għafa kullħat, tem kas pendenti. Illi għem persona akkużata, u għet t-tkelm, għet t-saqsu domanda fuq investigazzjoni. Għab bazi ta' dik. Għet ikon prudenti s-sara u għet t-tkelm. Għet t-tkelm biex t-spiega. Għet t-tkelm kax kienem il-ruling tal-speaker. Il-ruling tal-speaker, Il-ruling tal-speaker għal li jekk ħajn krimina ruħu, mux xistruġ kemm, bita' minn ikun

Peress, il-dissur jorgen fenek so, wa, dal iftakarish. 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 u għet miljubi u stal elektrogas, biex mpoġu għan lejmen sterms kontrattur, sowa, tal-gvern f'dal-kas, jekk jittieħdu xie passi. Ma niftakarx. Ma tiftakarx. U ma tiftakarx jek ġiġ diskussa għallin qas li għandek kontrattur tal-gvern illi kien suspettat xi ħaġa jekk jekk ser xi passi, jekk kien xemm xi forma interna da kollu. Ma niftakarx. Ma mortux biex taraw. Ma niftakarx. Ma tiftakarx, ma tiftakarx jekk jekk kien xemm talba biex l-evaluation procedures kollha tal-elettrogas xi ħadd investigom... Ma niftakarx. Ma tiftakarx. Meta saret ma najtek, saret fil dominju publiku, illi Nexia biti għed toffri s-servizzi, kif għed t-tinti għed lilek, u kon Mitzi, l-ġosef muskat, perum bat biti għed t-kol partim l-evaluation committee ta' dazla, ta' dwar, dwar l-Elektrogas. Għid diskussa, għad għid diskussa li jista hemm li jem konflitt ta' interes. Għad t -interess. Le, l darba Imma, di darba m-tlek passoltre? Għad ma ġed diskussa, jekk. Mħem xħi forma tan konflitt ta' interes il-l-nexja biħi. Ma' għasliċ. Għandek ma' għasliċ? Għalġi għu diskussija ma' għasliċ. Għorre, għandek ma' għasliċ. Rrenti għatma' jim talaqqas. L-jelaqqas. Talaqqas. Il-il-kwissjoni meta jem il-ħarġet fil-dominju publiku il-Panama Papers League Tal-Panama Papers. Tiftakar jek diskussa waqt kabinet jew inkella waqt xi uħra, oħra li kien Il-lik tal-Panama Papers, il-li s-semmew f'dawn il-lik, il-li jinti u konred mitzi. L-elektrogas, għed nitkallmu dwar l-elektrogas. Permetti. l kontent. Għale, le, le, sekonda, sekonda. Jina l-ewel staqsejtek. Dwar wieħed mill-UBOs ta' l-elektrogas. U għamilt l domanda ċara, u għinti għet li ma tiftakarx. Sawa, il għalix aħna t-nitkelmu l-elektrogas jgħat taħt il portafol tal-Ministru tal-Enerġija. u għalek dawn id-domandi, illa lix dawn id-domandi u ma kolla preferenza għal-fat illi nexja biti, illi kienet fil evaluation Committee stadan dan il-Komitat, jgħal istess neksja biti, jgħal istess neksja biti li fetħet il-kumpanijiet jgħak u li fetħet il-kumpanija ta' Konrad Mitzi li jett nistaqsik u da kollu jek għadx di diskuss. Le, lebda politiku għatma għajem di domanda. U d-dimi? U d-dimek? Enti... Forse si Taf jek kienem xem xaħat li għamla Il-Prim min no. Ministru għadġi għajd lek li kienem xi. Għatma ġi il-Prim Ministru għajd no. lek li kienem. Meta ħarġet din l-affari kollha fid dominju pubbliku għetna l għel darba li ħarġet, fl-25 ta' frar 2016, pero sussegwentament komplew juħrġu għaktar aħbarijiet dwar dan li għet nispiega din l-allegazzjoni li jem rabta bejn Nexia BT, l-Evaluation Committees tal-Electrogas, il-kumpanija tijak, il-kumpanija ta' Konrad Mitzi. Inti għat ħassejt il-bżon li tiħu deċizjoni u t-rezenja dak izmin? Għetlek li provajt. Provajt. U il-Prim-ministru? Għallek li, taq spiegazzjoni għal il il-Prim-ministru. Kontan neħirex mil من على ديك ال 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 ودي بوليت الهاي جاك كنت انا جاي من انجلترا اللي عندي بزون نوكا ومورت سبيتشايت وانت ما حسيتش اللي ورا اليد ده كله شو مبات ترزنيا ورا اليد ده كله الهاي جاك وكله في الشورت تايم نتكلم مش ورا ايفنتوالمنت كلها ترجع اش ورا مورنا الكامبانيا الليتورالي من الاول ل 2017 ولكن تراه اللي عندك تب اش سيرة الكامباني الالتورالي تريف دوك السنتي و 2017 انت متى حسيت بزون اللي ترزن في رخيلك متى عدد البريود وطال جاك داك من الاول ورا مورا لالتزوني. ورا عشر. اجفري قبل قبل شيش قبل ينا تنستقس للفين 2015 ورا من اللويل. اسا سلنتي.

il-tajt jow kellek meetings ma' s-sur Ina Bdilla? Ina Bdilla t-nama referenza għal kien head of Economic Crimes Unit. Darba, xie darba forsi? Ma' nisa il Sorry? Għaj koll l-enerġeni kota għalek li l-lek. Għan nasal, għalija. Bżax, permettu, għan nasal għal relevanza, tinkwetawx, tinkwetawx. mela. Jien fil-fat inti jettilna li forsi l-tajt xie darba darbtejn. U fil-xidati għaw, fil-inkjesta publika عبد الله انشات اللي التا دايبتين ياك تشيلي كنت فوق الاستس السور عبد الله لا اتستا سيك شام رابطة بين الالكتروغاز والكومبانيات ياك في البانما اتمان داغا فوق. فوق, فوق اك في الكونفرونت أتمن... مش فوتشي سأت... ازا أت... اتماجي استا قال لك اسمها ام رابتا يوم كلا بروفايا صار Pero nejt sew il-li jinti meta kienem il-meta s-sur abdilla kien sejr biex jistaqsi domandi lil l jgħat shareholders tal-elektrogas il-Jorgen inti jinti ċempiltlu biex ti t waqfu? Mużgur li le. Le, ma ċempiltlu xie li jina abdilla. Ġifiri dak li għal Silvio Valletta fl-inkjesta taħġurament, u għamme referenza għal-pagġna 299. قال للبورد اللي كنت شامبل له كيتش كامبري انت للكيتش للسيلفيا فالا كون شامبل له مش فوق هيك مش فوق هيك مش فوق هيك مش فوق ايش مش فوق هيك مش فوق نتشنين شيش ده لا مش فوق شيش اتنا مش فوق ديتال الكترو مش فوق الالكترو يجي فيري ħana għan poġġik fil-kontesta minn fejnet nasal. Għalix ovvjament, għan ikkota minna unnek. Dax għal Silvio Valletta fil-inkesta, rġu għamil tek l-pagġna l-ogħel. Għall il-Word li kien ċempillu Kembri, il-Chief of Staff tal-Prim Ministru, ku għallu u di fi kwots. Kolla fi kwots, ma di kwots marti għodani, Mela s-sert morru t-kelmu li l-Jorgen Fenek għalix sempliciment der rapport times l net, il-rapport fit times kien dejjem jorbot il-17 black ma' electrogas -şey and so forth. In eh, Inti ma ġrinti lil Silvio Valletta leh, ma kellim ma tlux dat diskors. Lil Silvio Valletta ma provajġ tajlu t x'għandjorgin fenek. Ma tluġek għetnajd l-kek, għan irġun istaqsib biex namela ċar. Għalix di xida taħġuramentu kol kien, għet palma ix xida Inti li l-Silvio Valletta għatma għetlu, t-murx għant Jorgen Fenek, t-murx t-fittax il-Jorgen Fenek. Silvio Valletta fl-inkjesta pubblika, page 299. Meta, ma sux, sux kembri, meta xaħat kualita u l-level f'dan il-pajis ta' Silvio Valletta jaċaġek fuqek, ما داي دي اكش ما تهوش بس كونتري واش تعمل ايه كيقول الداك ياك كي تجيك دا فوق اي شفتو لا واش تعمل تقول بارير يا كي تجيك دبا يا كي تبالا واش تعمل واش تراسو الله تذكر دابا بلا بال ودون تسافين شي اتا ايوا صرا عندك بول اما لا عندك بول كامل دوبل اراتي داك عندك تخصم بالموتيو ما انت باش تكلي الا انت ما تخصكش اكتال سي ام بي كوطا لك شعال تدي تشا هو هو تنسى بيه سي ام بي كوطا لك شعال ديكو كاين ام ليفل كي دايكو كاين انت ديك علن اس اتام القاس الاورتي باش تخيس اش كم انت قال لك سكان انا سكان جنس خاني سبيشال انت قال لك كاريكا في البايس السولفا لا تاك لو كاريكا امبورطانت منكم مش هتيات الفريتا اللي قدر اللي انت اهل في الانكيستا بوبليكا على هارس كلنا xaħat minna, imurem, u jajt, et jikdeb, et ma tasal Ma jisaxi kum personi, ma jisaxi kum personi ta' ċertu li velu għali referenzi partikolari? Memx referenzi partikolari? Sissa u dal komitat, et inti li għalu diskors biħor taħġurament, il-profet berċikluna, u Silvio Valletta. Hemm xi persuni oħrajn li tixtieq tidentifika li gidbu taħġurament fl-inkjesta pubblika referenza għal dawk it-tnejbis. Dawk it-tnejbis. Sissa, inkjesta pubblika ingħal. Xorta nista' mgħu ma jien qed ngħidlek fl-inkjesta pubblika dawk it-tnejbis tixtieq tidentifika li qalu kelma boħra. Ġifier gidbu fuq ġurament, taħġurament. ġurament. kluna u jiena

So jek flinkjesta publika għal-motu għoddimna għal-motu jordi kajerfa responsabilta għal-sur profxikluna. Iva, għax supposti kunu l-istess, ġiħk kamem l-istess persona, l-istess ġurament, għandu jgħati l-istess verżjoni tal-fatti. Mela mela ek għal-ek nistaqsu għana, mux għal-ek nistaqsu biex naraw minnet jgħajt, għal ma' boħra, ek għal Ma qed nistaqsi għall-verżjoni tas surġ Kembri għax is-Surx Kembri issemma fihom dawn għalhekk qed nagħmel referenza għalih. Jiena konskiet fliet. Konskiet. Issa, mera. Issa, mela. Meta meta kien hemm dan is-suspett kollu illi għandek kontrattur tal-gvern sur Jorgen Fenek illi kien iqat u għas suspettat għabil matressa pala akkużat et najt fil bidu li bidit iċaċa il li illi sur Jorgen Fenek u il-mandatari waqtil tal-ġurnalista dafni Karwana Galizja fil-istezmin li ovvjament u għasher holder ta' l Inti bħajt kuntat regolari miħaw dwar l-Electrogas jowle? Man rispondiċ Dwar l-Electrogas? Man rispondiċ Sekonda, mela, inti b'ajt f'kuntat Major f'enek dwar l-Elektrogas ma konna nitkelmu, ma' jek konċ kun konċ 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 fenek konċ li ma nirrispondix. Ma konċ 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 fkuntat konċ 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 l dwar l konċ Sorry. Meta Meta konċ Meta' meta suspettat? Meta' konċ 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 ta' konċ konċ Jekk <laughs> kollha <laughs> Mela. Meta di fil publicu, illi kinem messaggi, u di ħarġet dominju pubbliku illi kien hemm skambju ta' messaġġi u fil-fatt anke l-Prim-Ministru għala taħt il-ġurament fl-inkjesta Joseph Muscat meta xed um, illi qal illi intom skambjajtu messaġġi صبيش جورجين فنك ما يطلعش من الباييس. كلاش. مش مساجي تلفوناتي. تلفوناتي جميل. تلفوناتي طيب تلفوناتي. متى جوز كم بيداون التلفوناتي؟ تلفونات واحدة. تلفونات واحدة. أنت أجهشت من يدك كيف كانت؟ تلي... أكثر ألين كأستعذار. إسا ليه ألكت ناي لكن ليه متى صار دان ال Kien xie l-intenzjoni kienet li jisma ħajitlaq ilna kuntrattur tal-elettrogas jew le. Ma kienx hemm xi forma ta' rabta li li għandek kuntrattur li mexxa il proġett tal-elettrogas u anke baqa ċuri dan qed ngħidu minn dak li ġi żvelat qudiem dan il-kumitat il li he was the primary contact għall-elettrogas meta niġu għal dawn il-kwistjonijiet il ma' awtoritajiet tal-gvern. Meta Jorgen Fenek intom sirtu tafu li dan għandu l-intenzjoni li jaħrab mill-pajjiż. Għid konf moħkom il-li jem kontrattur tal elektrogas li ser jahrapu għal-eksert għam l-l-kuntat miħobbi Jow le? Le. Le. Per sekonda il-li x li telefonati? Fl-inkesta jem bat-lek messagġi urgen, don't leave me alone. Eku. ċu li messagġi r-għusk u podi. Uċan pilxu Teħe, ma messagġi ġo skambjati u koll. Lex, jinsa sejti telefon. Sejt jek prim ministru Muskat, għalek biex bej. Orret, iġifiri, mela, ma jorgan messagġi pero. Ma Telefonata, jek taqra l-inkesta, Telefonata, pero jina għatnaj l-inkesta, fl-inkesta, għal-korretetza. Fl-inkesta u miktub, li mela, ħanaqra l-ek tal-ispettur Kitar No. Yes, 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 biex yes, Mela, ċet, illi in Malta, um, messaju, li kienem preparazzjoni biex ċorgeni ħrap il-Malta u li like, kienet jibat messaġġu, bat messaġġ li l-ek, don't leave me alone. U um, soħan sitra me ta' sejri ikka' kux sejriħa li jintietlu leħ. il-messaġġi, jow leħ. Telefonata. Telefonata, mux messaġġi, horret. Kem niflegja besi, li mandiġ diffikulta li jwieġeb għax marrit li xaħat jinterpreta, li muxi ujieġa bax jinkrimina rruħu. Dal-kontenut kollu, ovvijament, nta' ma' ta' fuħx. Uwa' anke għal-dik il-kawza li semmejtilkom jitilkom għabel li juja' dependenti. U l-klienti għieġi mitkellem, dwar għarda il messagġi li jettam jend, u ma' partin mill-investigazzjoni li eventualment ħat-jieġi bħalla xħita ġodak il-ġuħri. I just want to flag Grazie tal-informajtni. Mela, u ħanerġa l-ura ħan insa l-issa l-inkjesta publika. ħana sara l-ħarġiġ domandi l plenarja tal parlament Mela, iġifiri il-fat il-li inti u l-Prim Ministru tafu li jem kontratur tal-gvern, u mill-iktar il-kontratur principali ħan sejħalu għek, illi kienet jgħat Power Station, li jgħat għandu l-intenzjoni li il-pajis, intom ma xillik għelkom til-taqaw kam vedettur t u t kontrattur tal-Power Station għed nitkellmu. Ma kienx hemm ċans. Ma kienx hemm ċans li ssir da kollu. U kif tista' tifhem mhux il-Prim Ministru Sarjaf. Ġi f'żatu. Meta sar jaf, Meta Sarjaf. Meta intom sirtu tafu. Meta intom sirtu tafu li għandkom il principil li jmexxi Għanajtek, li iktar wieħed li jkordna l-elektrogas. Naħsumi na li. Meta tkellimtu, kien hemm inkwiet li hemm inkwiet. Li Le Għat. Inkwit li kontrattur tal-Power Station jħarab il-pajis. Għat, għax kienem għaffariet uħra li kienu ktar importanti dak-għazmin. Kif t-istatifementiju? Kienem għetil ta' ġurnalista Għifiri li għandek kontrattur tal-Power Station li jħarab ma għin ta' kwit. Ma ma bidel xejf l-Elektrogas. Għad, għed, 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 ta' għed, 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 kien għed, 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 Ma kienx Mela, naġġornaw, permetti li sekonda, Darba li jmiss nkomplu bl-elektrogas. Ifa minn li darba li jmiss nistaw nkomplu n-diskutu rapport għal faqar Nkomplu n-diskutu n-diskutu Dejem, dejem u fejn il-kom għal Għatu ċans, li nkomplu bl Alright, Orret. Mela, fil-kas għal-pallum ġima fl-istessħin, satej. Kjoġbu, ovvijament, satirċi fi il-tahrika minn għata l-iskrivana. In grazie. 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 Ah? Ta, right. al pallompo ci grazie Hermann entro mette per diary al aggiornati anche alla la aggiornati al pallomc grazie